Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Inti toqgħod f'dar jew f'appartament? Kont taf li biex tibni dar iridu jaħdmu ħafna nies? Fosthom il-perit. Dan xogħlu li jpinġi mappa tad-dar li tessejjaħ pjanta u jqassam id-dar kif għandha tkun sabiex tkun tista' tinbena. Hekk, araw. Din hija l-pjanta ta' dar. Tpinġiha b'ħafna qisien u dettall li turi kif għandha tkun il-binja. Il-perit jara li l-binja tkun soda u mibnija b'mod sigur. Illum ġurnata importanti ħafna għal Zizi u sħaba. Illum qed jibnu dar ġdida għall-annimali tar-razzett biex ikollhom fejn jistkennu mill-kesħa u x-xita tax-xitwa. Ix-xogħol għaddej ġmielu. Hawn Peter il-perit u Benny il-bennej ukoll. Peter il-perit ħaħsib li jiddisinja d-dar il-ġdida tal-annimali. Xogħlu kien li jara li d-dar tiġi soda u b'saħħitha fil-waqt li ma jagħmlux ħsara lill-ambjent. Biex jieħdu ħsieb l-ambjent, Peter il-perit ħaħsib li fuq is-saqaf tad-dar il-ġdida tal-annimali jagħmlu set pannelli fotovoltaiċi. Dawn xogħolhom hu li jiġbdu l-enerġija tax-xemx u jdawruha f'elettriku biex fid-dar tal-annimali ikunu jistgħu jixelu d-dawl. Peter il-perit qed jispjega wkoll lil Zizi li ħaħsib li jibnu bir taħt id-dar il-ġdida tal-annimali biex l-ilma tax-xita jinġabar fih u ma jinħelix. U dak l-ilma jistgħu jużawh biex isaqqu l-ħxejjex u jisqu l-annimali. Benny il-bennej qed jispjegalhom li qed jużaw il-briks biex jibnu l-maħżen. Benny ġab ħafna makkinarju kbir biex ikun jista' jibni aħjar. Għandu gaffa kbira, ġab krejn kbir u anka trak tal-konkos. Ix-xogħol għaddej u daqt lestu. U sadattant, tridux nilabu logħba aħna. Araw ftit. Mela għandi dil-gaffa fil-ġenb u rrid insib liema minn dawn it-tliet dellijiet jaqbel magħha. Tgħid liema wieħed jaqbel magħha? Id-del tax-xelluk? Id-del tan-nofs? Jew id-del tal-lemin? Proset, il-gaffa taqbel mad-del tal-lemin. Mela tridx naraw waħda d-dellijiet tax-xelluk u tan-nofs ma xiex jaqblu? Id-del tax-xelluk huwa id-del ta' krejn u d-del tan-nofs huwa del ta' trak tal-konkos. Tafu min juża l-pjanta li jkun pjana l-perit? Ekku, il-bennej. Xogħol il-bennej hu li jibni d-dar bil-ġebel jew bil-briks. F'xemx jew xita l-bennej jibqa' jibni. Kantun fuq kantun, sular fuq sular. Sa ma fl-aħħar il-binja tkun lesta. X'sodisfazzjon. U jekk irid nixxi dar, jeżistu ħafna minn xogħlu jbieħ id-djar. Dawn xogħolhom hu li jsibu postijiet li jkunu għal beħ u mbagħad isibu xerrija li jkunu interessati jixtruhom. Mbagħad meta ssib dar li tkun toġbok u tiddeċidi li tixtieq tixtriha, tmur għand in-notar. In-notar jaħdem f'uffiċċju u xogħlu hu li jikteb il-kuntratti. Kuntratt huwa dokument importanti ħafna li juri li inti xrajt id-dar u li issa d-dar saret tiegħek. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.